Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilgħawkom għal-podcast tal-lum u nilqa' miegħi lil-George. Wiċċu għaddawl illum. Għala. Tafa bil-Malti dik. Mela ma nafx. Wiċċek għaddawl. U jalla kulħadd ikun wiċċu għaddawl għaliex meta nkunu wiċċna għadlam ifisser li jkollna l-problemi. Allura wiċċek għaddawl meta ngħiduha però ngħiduha Alla jbierek. George, wiċċek għaddawl Alla jbierek. Grazzi. U fil-verità tajt wiċċek għaddawl u bniedem ma jkunx taf xi kollu. Forsi kollu dlam. Minn ġewwa. Minn ġewwa, Minn ġewwa. Għalhekk m'għandniex niġġudikaw. Kif inti kollox sew? Kollox sew. Kif mort li Brussell tajjeb, Brussell Tajjeb, mort bl-ajruplan u ġejtu. Ġejt. Kemm iddum satej u nofs? Satejn u nofs. Għax batna l-George biex kunu tafu l-Parlament Ewropew. Mela. Għax ħireċ, nixtuq nħabbru. Le, mhux veru. Ħireċ għall-elezzjoni tal-Parlament. Titla ta' kieku int. Ejja, Kemm mela. ħobbuk in-nies. Tajt qalbi dak il-mixu kollu fil-Parlament. U nagħmlulek dak l-innu. Irridu. Alright. U Ejja, sur Giorgio irridu. Għanna l-kampanja ta' Sintku bizzejiet, tal-MP Biżżejjed. kbira ħafna. Kbira ħafna. Fidejk. Mela, nilqawkom għal-podcast tal-lum, nirringrazzja il-dawk illi jaraw il-podcast, xanke meta joħroġ minuta tard, u għawnek, please, direzzjoni smash note, iċemplu li jgħidu l-nis, jgħidu li ma sarx il-biskutti. Jien intuna sul-mobile jibda jdoq, jibdaw daħlin il-messagġi. Suppost fil-ħin jorġ, dik skeda. Mux għal-ħin, ta' ikomplu maħna fil-diskussjoni, jaqblu ma jaqblu. Ma nirringrazzjom tal-interess, dawk li seguna fuq il-Facebook, imma ħafna iseguna fuq Smash fil-9:30 ta' filgħaxija ta' bil-lejl, ta' filgħaxija ta' bil-lejl, ta' bil-lejl. Ta' bil-lejl, bil-lejl mux għan f'sindej. Isma, mux għajan nibdew il-mistieden tiġajlu għaw jistenna. Il-mistieden huwa attur, kollega, direttur, autur, belti u kol kontaf. Aha. Li naf li taqbizlu ħafna, ġifri ħer nibdew. Eħe. Għadda ma nafu xek jena. Mela ma tafu xejn. Għalma ma. Ejja, s-tispizzaw il-buskutin kollu blib. Ma nafux fuq il-set ħanajtek, għaxin minix attur bħalek. John Wayne, inti John Wayne, mux jien. Ejja, Oliver u John. Dil-għamana l-Mr. Mike Doneo. Ejja, ħaribdew. Mark Doneo. Kif inti ġo? Mark, kif inti? Ek għattawa taqbdu ma xulx. Jo jaqbat miegħek ġeneralment. Le, mamma mia. Inkella ma taddix il-ġurnata, għandi l-istatwila. Anzi, għaddi ma ftaħx il-fajl. Illum taf kemmu kalma l-fred, u xek. Le, ta' ma U nafu ferrovija, Aha, ma le, ma du, sa' kamilu għala il-50, kalma ħafna. Kemm il sintkom għadnix ferrovija. Sirċumnija. Kalma. Mela jibda jien jew int? Ħanibda jien. Mark Doneo, l-għanet jina kif naf il-Mark Doneo sewa. Apparti televizjoni, apparti li jikteb u li jidderiġi, eccetera. Id-drama tiegħu dejjem kienet ġili kontroversjali imma dejjem segwita. Ukoll dejjem avventuruża il-drama tiegħu. Imma jiena Mark Doneo nafu fit-toroq tal-belt, propjament naf il-missieru, Lewis,
u l-mama tiegħu wkoll. Fakan isimha l-mama nsejn. Mary. Mary u Lewis. Għadhom joqogħdu l-belt jaqgħu. Le. Imma. Waj, ma xi tinsin wabi għadi. Wieħed mir-regrets tal-ħajja. Għadu l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali. Ek li frankador, door to door. Ma niġux fil-kap. ċemplit li waħda bil-ħaq il-bira, George. Jekk ma nonqos l-elezzjoni, Mark, dawk it-tlajja nżul turġi, ma l-qatwa ħad nonqos. ċemplit li waħda l-bira kombinazzjoni. Għalti rajti li kull George u t-tim tamlu door to door. Għalti għandi tiġux taħlu xħin. Għalek, għajdela, grazzi. Frakat il-natara, dak it-turġi kolla. Għalti tiġux għandi. Nifsi jinqata. U tkun ta' fejn id-din u flima blokka ta' fletta din, ta' id-daħ kibda jintama minn barra. Għalti taħli xħin sur sintku, għandi tiġix. Mark. Għajdli ġo. Għajdli. Tħobb taqatta ħafna ħin. Jiena naf il-bar kontet najt, zomma. Mela, Missiru kellu bar. Ekku. Fil-knisa ta' San Domingo l-kantina bar li għadu jopera sal-lum, pero fi żmien missierek kien ipoġġi missieri u ħafna missirijietna li m'għadhomx magħna jieħdu t-te u Lewis dejjem kellu karattru. Kemm dan bil-bar hemmhekk missieri? Minn dejjem bil-bar nafu, minn dejjem. Sakemm irtira. Le, ta' ftit qabel martira kien bijaw b'kombinazzjoni kien qatt ma tkellimna fuq għal-idea li bijaw ma kien ġi xi ħadd għallu u isu jien naf jora li nikbru għat nitilqu naqra jew wasanna biex nitilqu. Ġifieri meta bijaw kienet vera unexpected. U mbagħad għamel xi ftit żmien bil-van isu Niftakru. Bil-minivan. Bil-minivan. Wieħed minn tal-ewwel kien wassal it-tfal. Niftakar fl-antik qed ngħidlek ġifieri late 70s wieħed mill-ewwel vannijiet ħomor tajlu l-van naħmar komuni, imma fi żmienna ma kienx. Niftakar dejn nejnu jisbaw, nisbaw bil-pinsel, dan ilu ngħidlek late 70s, kien semmih la Valletta. Dan Madonna minivan. Wieħed mill-luriġi. Marbut mal-belt. Mhux belt, id-dadi mwila il-gżira jew taslima. Anyway, ximkien in between. Pero il-belt. Imma ħajtu kollha 3 kwarti minn ħajtu belt. U waħda mir-regrets anke jien meta żewweġ persi trabbejt hemm għad kif niżewweġ nitlaq żgur, tant kien hemm il-belt differenti kienet fi żmienna fried millum. Li rid nitlaq. Ikun fejn ikun basta nitlaq u ommi u missieri kif iżewweġ kif qed tisma' in-nies iridu jitilqu mill-belt. Dak iż-żmien. Illum iridu jiġu jgħodu. Konsala kika se saqsew ħattili inti konsala u llum jekk Le. joffrulek Ekku. dar il-belt. Mhux hekk, mela joffrulek dar il-belt, joffrulek għas jekkum. Waħda bekket Immaġina li xi ħadd joffrilek dar il-belt. Jew tpartat. Bil-Malti, b'saqajja ma sor mimur. Il-belt nimmisja, ġo, jew b'saqajk bommi tikpija l-belt. Ġiet tiġri dik kif ġi evejl bil-post. Ħdejna fuqi propjament. Ġorġ, min kellu proprjetà tiegħu, min għandu proprjetà tiegħu il-belt. Min ħaddem rasu sar niesu, min ħaddem rasu. Fimni, min għandu appartament tal-gvern, dak tal-gvern, mhux tiegħek. Tħallas il-kera. U tgħix ġofi. Minnhom ikunu straw. U hemm min xtraħ, imma min xtraħ, min għandu l-proprjetà llum. U jinnegozja jaqla l-flus il-belt ma tixtrix illum. Konni bħalna ħana. Jiena nitlaq u għat jgħidu daka minn sinjuli li jara x'il-proprjetà milli li molla s-sema. Ekku. Bat minn ikun irid jixtri. Ġifieri bħalissa fejn toqgħod. Li klin. Għandi post ħelu għammek għal-kwit, ma nafx xini il-komunità tal-klin tanti zaħira. Ġifieri m'għandix tsuntir, m'għandix pjazza, mhix tantu żgħir li klin hemmhekk. Inħossni parti mill-komunità għax ovvjament ngħix hemmhekk interessani kollox hemm ġifieri. Mhux parti minn Birkirkara. Le ta. Le li klin għalih. Waħla ma Birkirkara. Ekku, waħla ma Birkirkara bħal minn waħla ma Naxxar, bħal minn waħla ma Ħattart, u ma Maħallija, ma li klin huwa għandna kunsill tagħna. Għandek spettaklu fawissu. Mela, waħla. Għax Mark joqgħod eżatt faċċa tal-kamra tan-nar. Inti taf, Mela kważi għax fil-wiet, insertajtina u daqsxejn laki li xrajt post dak iż-żmien bis saħħa tal-Lewis. Ħallija huwa ċ-ċentru ta' Malta, taf inti? In-nofs, paż-Żokra? Ma kontx naf. Ħallija jgħidu l-Mosta. Il-Mosta tfisser ċentru, però iċ-ċentru ta' Malta huwa Ħallija. Fil-fatt hemm fil-ximkien viċin il-pjazza hemm irħama li tajt li dan huwa ċ-ċentru tal-pajjiż.
In-nofs ħallija, ġifieri. Mela viċini għad fil-nofs. Viċin tan-nofs, ġifieri jekk jaqbdu Malta mit-torri ta' ħallija ma telibx li hemm jalaw. Torri ta' ħallija fiċ-ċentru ta' Malta. Nofs. Għaw min jgħid il-Mosta iċ-ċentru, imma l-istorja tajt ħallija. Mela, ħaniġu għal Mark Doneo tħobb qatta ħafna ħin waħdek. Ditija ħadija ukoll li. Ta' kollox ieħor, kollox. In-nies inħobbhom, nħobb nitkellem, nħobb nisma'. Però nħobb dal-affarijiet kollha għax jien insib il-kwit, jekk ma nsibx il-kwit, in-nies jibdew dejquk. Imma peress li naf li għandi mhux isi, jiġifieri ma naf li nista' nagħmel il-ħin għalija waħd nkun irridu l-ħin tiegħi. Irrid naqra, irrid naħseb, irrid niċċassa, tistaqsini x'int tagħmel il-ħin tiegħi, ħin tiegħi. Ġeneralment ikolli ktieb ikun qed naqra. Hija dili tiċċassa. Taqra jew tara film? Għax da jgħid li x'qed tiċċassa ġieli. Tiħċans. In-nies intelligenti jiċċassaw taf dik. Proset. Ma rridx Tħobb taqra jew tara film? it-tnejn, imma il-way kif id-dinja llum iktar nara film għax huwa aktar aċċessibbli, ġifieri buttuna u l-ġurnata aħna jiena u l-mara hekk nispiċċaw. Ġifieri meta nasal mix-xogħol, ngħidu kelma, ħadbela kafè, ndum forsi sija nitkellmu jekk konna l-ħin, nieklu wara nieklu ngħidu kelma oħra u quddiem it-television fred nispiċċaw. Ġifieri jew naraw is-sensiela tagħna li tkun favorita tagħna. Min ikun miegħek qed jara film. Għax issa inti direttur, toqgħod issib l-iżbalji wara dik, ara dik. Ma tara serjes rajt il-film u mbagħad tiddiskutih wara. Tara serjes barranin. Serjes barranin biss nara fred. Issa Alright, ħajaraw ħajisimaw ħajdu kemm minn tanti patku mess ħajista jkun, pero tant għaw xtara u ma stupendi li il-maġġoranza tal-ħin hija. Il-serjisis Maltin kollha narhom, kollha nibda narhom. Per esempio, bdejt sensi la ġdida inti, ħanara x'għamel. U nara l-ewwel nipprova nara l-ewwel episodju. George ta' Donuts kont tara. Isma' dak il-korsa drama miegħu, ħajdu naqra Mark. Kont bravu. Kont tara il-kapolavur. Il-kapolavur. Għala ħalqek. Diħat ma jafaq li f'naħseb Luis, biss tafa. Fil-bidu net, konna għadna nafu xulxin. Meta ktib Shelley Rayner jien, meta ġejt biex. Shelley Rayner. Dan 1998, mux il-bilaħtlu, na? U għatnajda għat niftakar għax interessanti għalik di. Meta konna sejrin l-istazzjon biex nippiċjaw l-ideja, morna bżawx idejat, frit. Morna bidrama u mort komedja. It-nej kelli abbozz tagħhom miktub. Shelley kelli kien daqsxejn iktar laħam. L-oħra kienet komedja minn għalhekk kien jisimha Mario xi ħaġa. U kienet immodellata fuqek. Isa ma l-ħroġa ta' Lever, 1998. Immodellata fuq. Immodellata fuq, kien fuq. Mela sabiħa ġit. Dak iż-żmien konna nafu xulxin, kelli idea partikolari tiegħek. You are so sexy, George. Le, għax aħna konna l-kors flimkien ta' drama. Ekku. Ħdimna flimkien. ċajta mija Eżempju, wieħed mid-drammi li niftakar u jibqaġo moħħi li ħdimtu intu Luis kien is-salib tal-fidda l-Istitut Kattoliku. Is-salib tal-fidda vera sabiħ. Isma' semmi li drama Maltija li fl-opinjoni tiegħek hija tal-qamel. Le. Qasek issawwatni. Le, ma rrid narmel li ma ġbitekx. Li setat kienet aħjar. U s-babla ħajdlek xaħġa minn tiegħu għax semma joġbu. Daqshekk. Xaħġa minn tiegħu semma joġbu. Qabad li ma waħda trid mid-drama tiegħi. Kolla jistgħu jsiru aħjar, kolla ma niflaħx narhom, kollha li mu l-aktar li jagħmellek suċċess, opinjoni tiegħek. Suċċess l-iktar wieħed li raħu niesu baqgħu jgħidu li bih solitary tal-karozzi. L-iktar wieħed tal-qalbi Mirjana, imma solitary ġifieri huwa għax tfal u l-unika sensiela li ktibt jisni ċensurajt li l-nifsi. Fil-bidu meta ktibt Shelley Rayner ma il-kelma ċensura aswad nafx tfisser, mhux jiġifieri bik soħat jew hekk, ma jekk qed tikteb inti ma tiktibx tajt ma niktibx, tikteb li tħoss imbagħad kont ippreżentajta lill-istazzjon u jekk jiċċensurawha huma, ma ċensurawhiex. Allura peress li kien suċċess dak iż-żmien Shelley bl-eru u xniexa jkollha tiegħu, allura minn hemmhekk lawat mela lin nikteb. Kif jiġini frasi, li naf, l-unika darba li ċensurajt kien li mill-iktar drama li influenzatek f'ħajtek tiegħi pereżempju minn ma ninfluenzak l-iktar drama li influenzatni f'ħajti kienet id-Dar tas-Soru. Francis Ebejer għandi. Tiftakru għad-Dar tas-Soru. Għandi pittura tiegħu jiena żgur niftakar.
konna tfal. Int kont iżgħar. Jew int kont iżgħar. Tajba. U kien hawn Wenzu Rosi dak iż-żmien. L-antiki kollha jispirawni. Jiena dawk inħobb ta' xandir antik Wenzu Rosi mill-Madonna ta' ċoqqa dak it-tip. Ekku, anka ta' narsi Wenzu Rosi Marija. Dak Wenzu Rosi. Nħobbi sallum in-narsi. Imma dak iż-żmien meta tkun żgħir tara dak l-affarijiet fuq television u tismagħhom jitkellmu bil-lingwa tiegħek, jgħinuk minn qabel tibda tikteb, minn qabel tibda tajt ħaniffilm jgħin. Għas kelli idea l-kont ħanamel dal-affarijiet. Imma meta tarhom u tarhom jitkellmu bil-lingwa tiegħek tajt mela jien nista' nagħmilha dik, jekk irrid nista' nagħmel di. Anke meta kont anke l-ipokriti pereżempju, l-ipokriti dak iż-żmien TVM għamel revoluzzjoni kbira, u inti meta tarahom jogħġbok jew ma jogħġbokx għax mhix it-tip tiegħi jiena Anke simpatiċi pereżempju għadhom sal-lum. Imma jispiraw xi 20 darba kull darba. U l-importanti mhux għax jogħġbok u ma jogħġbokx di hija t-tejst, imma min ikun qed jarak, speċjalment il-ġenerazzjoni li jitiela li tkun ħallejtilhom xi ħaġa li jekk jarawk jgħidu kemm nixtieq nagħmel hekk u waħda mill-affarijiet li tuni sodisfazzjoni. Jiena toġobni s-sensiela ta' Zia Lavinja pereżempju. X'qed batin qed nitkellmu man-nies. X'affarijiet hawnhekk ta' xi ħadd qallu xi ħaġa fuq is-sensiliet. Xejn ma jogħġbu dal-moża. Le, xaħat semmi id-dar tal-qala, pereżempju. Daka film, ma mhux Film mas-sinema. La semmejt il-vannijiet qabel, ftakart, missier tajdi x'għandha x'aqsam, ma rrid ngħidha. Missier Dominic Sajt li jiġi tziju tiegħi wkoll hu ommi, kellu van grocer. Kellu van. Kien ibieħ l-affarijiet minn ġo fih. Idur u grocer organizzat, saqsih il-Dominic. Għandu ritratti wkoll. Għalli jaħfrila Salvina, ommu, u tziju Ninu iduru l-irħula van grocer, jibijaw id-deterġent. Bħal tal-petrol. Le, ma kien organizzat biex kafe fisu, ma ta' tawal ta' isu grocer zaħirek. Dominic għamet wet minn tal-ewwel mija. Dominic kien l-deriġa ma' parnisu kiteb il-mandraġara. Attur li jispirak. Sajt, Malti u barra. Bravo, nimmisjaħ, ma tantx għadna naraħ, għal Dominic Sajt. Mila ħafna ma naraħ, u għet minn nis li konna mila ħafna dak ismi fi żmien teatru. Il-mandraġara bis-saħħa tiegħu għamiltu. Teatru jew television ma. It-tnejn ma nażilx bilhom. It-teatru tlaqtu għax batt television u taqbad rankatura ġew li tajt bil-forsi li tnażel x'imkien qatt ma kont kapaċi ngħid li nagħmel ħafna affarijiet f'salt. U television meta qbattu ikkun smari, ma ħalli li ħin. Għal xej, letteralment għal xej, iktar peress nikteb, niproduċi. Il-program esperti intu għallittu jienu l-mara, konna għadin il-bahar, jienu ma dejjem nivvintaw naraw fuq xiex san nitkellmu, fuq xiex san uħolmu, u darba tajt namlu u għakka minn nazat. U hopefully ma namluħx kull sena, u r-raġuni li ma namluħx kull sena. Program hello dak. Daka li għandu interessanti li aħna noddu xinjawum kollha tfal, u meta japplikaw 300, sena minnhom applikaw 400, u da kollha narawhom ikonna panel, nagħmlu xi 6 panels differenti għax ma tlaħħaqx. Imma li hemm interessanti fihom daw nirrekordjawhom kollha. Meta tajt l-istess issaqsi l-istess mistoqsijiet jew setta mistoqsijiet li daw l-ammont ta' tfal kollu ġo perjodu f'sena partikolari, tirrealizza mill-risposti li jtuk li isek qed tagħmel social experiment, mill-risposti li jtuk tinduna kemm hawn tfal li jgħixu b'single parents, pereżempju, li jgħixu man-nanniet, kemm hawn tfal li m'għadhomx jitkellmu bil-Malti fl-iskejjer, tibda tfal b'ġenitur differenza. Tfal b'ġenitur wieħed ħafna. Hemm xi ħaġa li ġenitur wieħed ma jkunux jgħixu taħt l-istess saf. Li se naraw għat-television. Ara bħalissa dik ma ħallejtix għall-aħħar U le, fadal. Għadna fuq id-drama. Dis-sena suppost ħireġ film ieħor ta' Take-Two involut hopefully fingers crossed li joħorġ iktar tard din is-sena. Għandi film ieħor miktub. Ġifieri sant fajta s-sinema, naraw aktar jinnaf bħal solitaire. L-aħħar li ktib fit-2007. Television. Kubberazzjoni. Mhux bik tat titħaq Mark. Jo kubberazzjoni. Għadu xi ħaġa minn ġewwa. All right. Dejt nikteb sensiela ġdida wara 17 sena. L-aħħar sena tal-Covid, ktibt screenplay u kelli ideja oħra din niktiba film ukoll, imma realizzajt li tagħmel iktar sens ikun niktiba sensiela. U da waqt kull lesta bħala kidba.
hopefully insibu iwa Ku kellek tissuġġeri li jienu inti għajna morna l-kafe u ngħidlek issuġġeri li fim li nista' nara il-lejla. Il-lejla? Jekk hemm way kif tara Poor Things, pereżempju bħalissa nkun għaddej nipprova kemm niflaħ nara il-films li jkunu nominati għall-Oscars. Ingliżi, Amerikani, barranin, nipprova narahom kollha. U qed bil-iktar films ħabbiex nara ovvjament Oppenheimer u anke d-direttur wieħed mill-favoriti tiegħi. Però meta rajt Poor Things, bajtim jogħġbok żgur lilek Fred. U anke lilek ġo. L-istorja hija Poor Things. Joħodna. Inqas ma titkellem fuq id-direttur Grek tantu unik dar-raġel jikteb storja li insibuh ġifieri. Jinsibtu b'xi mod. F'daw is-sistemi li jew tal-film insibuh. Mena ma nirreklamaw, ma nafx. Imma jekk taraħ mbagħad ibad li ħanara żgur. Nibatlek wara. Jiena nista' nissuġġerilkom film ukoll u anki t-telespettaturi tagħna li qed iseguna ħafna minnkom tiftakruh għax kien jixxandar anke fuq Television Malta jgħidilli Seagull Islands. Seagull Island. Rajtu George Seagull Islands? Ma min qed tinnamra. Ninnamra, problemi ruħ li jinqalaw. Saħallejtom. Jien jaħasra jien. Għara kemm ma jafx jaħbi rajtu kemm hu sinċira x'istajtat li qed nirrispondi n-nies pereżempju. Seagull immistanna n-nies qudiemna. U hija tibsax ukoll Tajt li jiena affistat fuq il-mowbajl. Alla ħares tkun ta' fejja kompli. Seagull Islands. Kont naħseb tiftakru fuq. Da 90s, jew late 80s dakin. Late 80s. Seagull Islands anke n-nies jiftakruh. Kienet storja bbażata fuq gżira fejn ir-raġel joħodha fuq gżira lil mara ġodar hemmhekk għalhekk Seagull Islands biex jippjana li joqtolha. U fil-fatt jirnexxielu kważi joqtolha. Daħħa jfottijulek il-sensiela. Aħja ma tarax. Tefaħħa il-baħar. Għax minn għalih. L-speċjal l-istorja. Le, l-istorja tibda. Le, l-introduzzjoni tagħha minn għalih qatila waddaba il-baħar, jekk qed niftakar tajjeb, biex jeħles mill-katavru, b'xi mod irnexxiela s-salva. Wiċċa kien sfigurat ħula. Naqrula il-siga, żewġa. Yes, bravo. Għamlet plastic surgery. Għamlet, le, l-istorja ħatibdaw. Għamlet plastic surgery, ġiet mara sabiħa, irranġat partijiet minn body, eccetera, taf l-lum ikabru lem u ikabru law. U din baqat sa' kem sabet l-raġel li rrit joqtola, reġa għamlet relazzjoni miegħu u mandunax li hija l-istess mara li huwa qatel. Tant kemm ġiet sabiħa. Rrit joqtol, tant kemm ġiet sabiħa. Immaġina inti qed tgħix ma' mara mibdula li inti rrid toqtol. U minn hemm tibda għax tagħmillu ħajtu infern. Arawh, Seagull Islands jismu. Meta tarak taħsbek kalm ma fil-verità m'intix. Naflet nervous. U taqbiżlek. Però m'għadniex bħal qabel. U tintilef. Ma nafux hekk. Waqt li bdejna nfitzu, sibna l-Luis tirrakkonta storja u fakritni ħafna f'Alfred. X'irrakkontat mela? Ġet Turkija. Ella-ħani. L-istess li ġara lilek fit-Turkija li minn għalik memħat Malti. Alfred ġratlu fil-coach l-airport meta. Fil-lift. Fil-coach l-airport meta konna sejrin it-Tunezija, kulħadd jitkellem bit-Tunezi u minn għalik li memħat u qabżitlek għax kellna delay ta' 16 sija, ġifieri. Wija, kellu raġuni. U ġibet xi tnejn u bat x'indas għal-Malta nirċievi messaġġ. Niftakar. Le di kienet gravi għax f'nofs. 15 sija minn. F'nofs Turkija la biss jaf kon qed nargumentaw. Fejn sejrin ridet murem, u jidet u ġbitna. U għalt li annimal ma tuħux peċir tiegħi. Le, ma tuħux peċir. Asħaq minn jisimma minn għattilaw minn iż-żob ħajjisma li f'nofs Turkija. U kif il-Lester nirrak mux fejn, insomma, Luis temmelek ma temmelek. Dika ġratinna fil-lift u kol. Asmaltija kienet awċija. Nofs il-Turkija. Luis, kbira alla. Anyway, pero. Tuqot attent. Pero mux
Naf nitnerves, ġifiri naf li għandi l-fuse mnejjek imma issa kemm li kbirt. Jiena pjuttost ftit li ħdimt miegħek nafek prattiku. Qabel nagħmlu oġġett ieħor jagħmilha diffiċli. Indum naħsbu l-oġġett ma l-oġġett nkun irid nagħmlu u rrid insib way. Inħobb in-nies bekk inħobbhom u bekk tajjeb ma' nies. Nisma' ġeneralment nipprova nsib is-soluzzjoni. Meta tkun producer tidderiġi, ma tistax tkun mod ieħor, Fred, għax il-problemi il-ħin kollu ġejjin fuqek, il-ħin kollu, lek m'intix kapaċi solvihom dak il-ħin bil-wifqa u tidher li inti in kontroll tal-affarijiet, ma allura ħatfalli bħala leader biex tmexxi produzzjoni, allura ħatamlek prattiku bħalma qtajt. U ma tistax tagħmlek nervus ħafna bil-fors titgħallem tikkalma, bħalma jikkalmak, insomma, di tinstema kontradittorja. Imma waħda mill-affarijiet li jgħinuk jew jekk tittejnilek innifsek tikkalma anger management fil-karozza. Il-karozza huwa post perfett fejn inti tipprova titgħallem lilek innifsek tikkontrolla ir-rabja. X'idejek f'Malta? Ġenerali. Marija Santa. Il-trafik hija xi ħaġa klixej jew klixej li jagħta għandna nies li għadhom jarmu barra, ġifieri l-ħmieġ baqa' xi ħaġa. Egen badniex bħal qabel, jew badniex bħal qabel. Hemm ħafna tfal illum. Sija ħanurik xi ritratti. Ħażin. Għandi komparazzjoni għandi fuq il-mobile ġbit ritratti ta' passiġġata li mmur mill-xogħol sara d-dolorata nimxija kuljum fil-break. Hemm xi postijiet li qatt ħanġbdu dan il-ritratt, forsi niġbed l-attenzjoni ta' friendly, ta' b'mod friendly tal-awtoritajiet. Għax sabiħa Malta. Ta' żomma ma ta' jirranġaw post, Ġord. Badin naf il-modu. Maintenance xej, dik imbagħtu minna. Il-maintenance problema, però aħna kattivi wkoll. Kultant trid tagħmel das minn post. Imma dal-pajjiż isu għandu trend. Jiena pereżempju kif jaf George mort 24 darba Lurt man-nies. Lurt u ommi dejjem ġiet miegħi. Lurt il-mulej ikompliti għal-glorja tal-ġenna. Lurt jinsab taħt il-Muntanji Pirinej. Naqblu 3 sigħat bot mill-borderline bejn Spanja u Franza. All right. Iġverit il-ġimil. Għax Lurt naħsbu li waħda mill-isbaħ postijiet areas fid-dinja. Sabiħ. Għandek ix-xita naturali illi kull filgħodu jibda jxarrab hekk. Issa bħal meta mhux xita qawwija. Issa tbexxex. Issa tbexxex. Immaġina s-siġar u kollox jgħix waħdu. Imma xorta tarhom minn filgħodu maintenance kull imkien. It-triq nadifa u jikinsu xorta. Ma nafx għadis imma meta mortien kienu għafżan. Aħna namlu per eżempju roundabout, jew namlu xi ħaġa, namlu ġnien, u mbagħad nitilquh. Jien niftakar meta mortien l-ewwel darba kelli xi 14 sena. Ġifieri ilu ħafna. Kienu qalulna wara nofs il-lejn pruvaw toħorġux mill-ħotell, toħorġu l-ġipsis, u veru konna qumu fil-ħodu u ssib il-pozz imkisrin Lord. Ma nafx għadhomx. Ma qatt ma smajta dik. Aħna ma konna nqumu nsibu xi pozz imkisrin, vandalizmu. Qed tfakkarni bħal meta joħorġu l-bambin. Grupp ta' estremisti. Meta joħorġu l-bambin fi żminiet il-miliet u jżejnu fil-roundabouts tagħna jagħmlu presiepi u tiġi fil-għodu issib il-bambin nieqes. Però nemmen li bħala Maltin hija minoranza assoluta. Imma il-maintenance li lestu postu nibqgħu nirranġaw xi ħaġa li Mela Mark. Naqbel ma' Alfred. Nieqsin naqra. Aħna ma nġibux in-nies biex nagħmluhom id-domandi faċli biss. Saqsin, da kollha U diffiċli. nixtieq nagħmellek domanda li dejjem kelli dubju fuqek. Sewwa. Jekk kienx faqqa fresh. Kelli forsi għandi hija opinjoni tiegħek u nirrispetta. Inti temmen falla? No. Trabbejt Catholic, ommi u missieri mhumiex nies reliġjużi ħafna, ma rabbewna ġifieri kif derilhom huma li għandhom jitilgħu t-tfal Maltin, ġifieri bil-mamudija. Bil-praċett, għamilna grizma kollox, jibatuna d-dottrina, kienu strikt ħafna fuq dal-affarijiet. U d-disku nartaħat, u anka l-iskola, s-sekundarja, St. Paul's Missionary College, kelli sekundarja tajba ħafna jien, ħafna minnu qassisi, nis twajba mezz, pero hemm klif tal-fidin, kombinazzjoni. U di taħalla miex jirrispondektek ma lajr wisq, biex nkun onest. Mux ma nemminx li għawalla, ma nafx.
U nżomm l-options tiegħi miftuħin, ġifieri għax tkun preżuntur tajt li m'hawnx Alla. Ħanżidlek biċ-ċoħra. Mela mhux le. Diġà. Ekku. Għaġġielt ma tatlek le, għax if it's a yes or no, imma biex bniedem jgħidlek no. Domanda tiegħi kienet diretta. Jaf. Għax naf il-karattu tiegħek. Ħajabdu jgħajtu minn ġewwa, ma di domanda importanti għalija. Ġifieri, meta mmutu taħseb li jispiċċa kollox jew hemm ħajja oħra? Again, l-instinkt tiegħi li ngħidlek nispiċċaw, Fred. Ġifieri bħala annimali. Ekku, nispiċċaw trap. L-instinkt, ġifieri imma li bniedem b'mod kategoriku jgħidlek 100% li jekk jiġri li ma mmorru kien, min jista' jagħmilha ġewdi? Fred, min jista' b'mod kategoriku jgħid li ma mmorru kien jew li mmorru x'imkien. In-nies li jgħidu li mmorru x'imkien huma n-nies li għandhom fidi qawwija. Fair. Dawk in-nies biss li ħajdulek li jew mmorru hemm jew hemm. Kellek esperjenzi ta' sopranaturali. Esperjenzi li ma irrakkontanna. Allora kif tiddeskrivi is-sopranatural u mbagħad m'hemmx ħajja oħra? Mela, jekk qed niddistingwu bejn afterlife jew xi ħaġa x'jiġri wara li jmut il-ġisem fiżiku tagħna u l-infernu l-ġenna, daka huma affarijiet kompletament differenti. Jekk qed ngħidu jekk immur il-ġenna jew l-infern, jew inkella jekk immut meta mmutu aħna jekk jiqpa' xi ħaġa minna f'din id-dinja, mhumiex żewġ affarijiet kompletament differenti, Freda, x'in narhom kompletament differenti. Imma l-fatt li dawn l-affarijiet jiġru, ġifieri bħal pereżempju l-istorja li kien irrakkuntalkom John Bundy fuq il-programm tagħkom stess. Li l-fatt li dawn l-affarijiet jiġru niddeskrivija jien bħalma ddeskrivija hu. Jekk maħniex kapaċi nispjegaw x'ġara, ġifieri 100% ma nafx kif nispjegadi. Ma tfissirx allura li l-explanation hija reliġjuża jew li Alla permetta jew ma permettix jew ix-xitan, sempliċement minix bħalissa minix pożizzjoni li nispjega x'ġara li anke li personali ġraw li affarijiet li għadni sal-lum ix-xejpjaw l-ħajja tiegħi ix-xejpjaw. L-affarijiet serji li ġrali ġifieri il-belt. Sakemm domna l-belt. Mhumiex affarijiet li ħobb nirrakkonta fuq television, la fuq ir-radio għax huma affarijiet li litteralment bidlu l-kors tal-ħajja tiegħi. Kont għaddej minn żmien partikolari, ħsibt li l-ħajja tiegħi kienet spiċċat. Kelli accident qawwi bidi, kont bniedem sportiv ħafna. Ħafna u għet mill-liżgħar players ever jien tal-basketball kont nilgħab first division, kont nilgħab mal-miners tal-belt Gowler u ngħejjek tgħidi darba l-dejjem. Ġifieri l-sport waqaf millu malada li jgħin, kont għandni tifel. Allora ħajja tiegħi kellha turning point. U ġrali xi ħaġa il-belt li ġalitni naħseb differenti lejn il-ħajja kif inħares li ma mhux oġġetti li jinkomplu nirrakkonta, però ġrawna ħafna affarijiet żgħar Halloween li ma nispjegawhomx id-dar bejn u bejn ħuti, ġifieri pereżempju isfer fej konna fej trabbejna l-belt kellna l-kamra ħna, fej konna ndoqqu il-band tiegħi, jiena kelli l-spazju tiegħi kien spazju igwar minn hawnhekk, kont ndoq il-keyboard, ħija kellu spazju tiegħu iżgħar ħdejna kien photographer, kellu dark room tiegħu, u l-keyboard li kelli dak iż-żmien jien kien mhux bħallum tafas buttuna u jtik is-sound, tittoqgħod tfittex is-sound bil-filters, kont naqqatta sigħat fuq u da. Oħti dak iż-żmien kellha arus li ma konniex naraw għajn u meta kien jaħdem is-soldat u meta kont ikun xogħol jien kien jinżel id-dar u kien jinżel ġol kamra ħadd ma kien jagħmilha dejjem u kien jagħmilha. Jixall il-keyboard joqgħod ikun midja fuq u ma ntawwarx ħafna. Battu u li tikajna bil-kbir kienet a big deal. Ġifieri kissirni dar bil-ġlieda, kienet serja hekk. Da għax kien għal bibu ħafna, jirrakkonta u mux nirrakkonta jiena. Nizel darboħra wara dal-istorbju kollu reġa' nizel għamel l-istess u jgħid li meta miss il-keyboard tiegħi bada jismaqsu growling, bada jħares il-bot minn fuq il-kamra tiegħi jekk tħalli bib miftuħ. Pasajja ġo l-kurutur ta' darkroom fej kellu il-fotografija hija u kien hemm loċċ antik di dar antika ta' kavallier u jgħid li raparajni ħarsu leħ mill-bot, u r-ruħ għam ħalla keyboard mixawl, di storja waħda. Hemm stejjer oħrajn li darba minnhom kollha nilabu sabateo, organizzajna hemm ħafna.
il-program sieħ. Organizzajna lig bejnietna tfal nilagħbu sabateo u jien kont wieħed mit-tajbin u ninqala mal-ewwel logħba nqlajt. Tabbi kbira d-dar tiegħi. So organizzajta jien mal-ewwel nqlajt batt il-ballon u supervja sabbattu kissirtu u kellna ballon wieħed biss ridna nixtruh. U daw ħija u sħabi kol. Għatlu għammun nixi ballon jien. Għam ħadoħdu għabi kbira. Ma ntli tal-bax, dak jafan minn jatnajt, mort nixtriħ dal-ballon. Kif neħħi l-mowba mill-idieħ. Xerali il-mowba. Mort meta ġejt lura bil-plan inspier, insib l-ħoti u l-sħabi, għet jidġildu ma xaħat mill-bit ħaġu xaft, ma xaħat fuq bada jissuttom bl-ilma u għet ninduna li għet jgħajtu bi klimom miej. Għet joffendu li għax dejt naħsilom bl-ilma. Il-ħin li jiena użajt biex minn hemmhekk kien wara tlejl tal-baxru neġi. Għalu li jinsakkartom, u vera bik kien nimsakkar tal-bitħa. Tlajt fuq, għat noffendihom, issa nixxilkom, dejt nitfalhom l-ilma. Jien ma rajtx lin-nifsi qed nara l-ħuti u l-sħabi minn ġol bib tal-bitħa tal-ġieġ. Kif taħtu? U ma ċassaw, ma ta' spiegaw li kienet, un-bat ħadni għadna ma lejjan fitxu d-dar, għax kien hemm xi ħadd id-dar, bżgur, kien hemm xi ħadd id-dar. Bada jitnejek bjom da, un-dorna d-dar, un-fitxu, un-bat għadna li ma qbadni xtaf x'namlu, ninżlu isfel. Badna kemm alla ħalaq żraben. Da kien issibqu l-ofsinhar, ma kien hemm ħadd id-dar. Dadi x-xogħol ma nafx x'kienet tagħmel issibqu l-ofsinhar jew fil-għodu nsej x'kienet eżatt. Għamilna pattern biżraben isfel fil-fojer, fis-salott, kellna salott kbir, kif tidħol mill-bieb, kellna entrata u salott kbir. U għamilna ħafna żraben mal-art. U noħorġu nagħbu barra, għax hekk hawn xi ħadd fried u jgħaddi minn hawnhekk sa xi żarbun sa jċaqla. Għadna aħna konna tfal. U għet nilagħbu ġiet oħtem ix-xogħol u ridet tidħol x'għamilna żraben għax għaltinna marru lem daħlet, ġifier ħanna wara u żraben kienu kollha mxenglin lemmu law. Tgħidli. Ġifier kien hemm xi ħadd. Xi ħadd ċaqalhom. Xi ħadd offendihom, ħadd beda jaħsilhom il-ħuti u l-sħabi u hemm iktar qed ngħidlek tipprogramm ieħor. Il-fatt li ma nafux ġara sabiħa tajt ghost, veru, jiena illum għandi 56 u dak ismin kelli 16 ġifieri ara kemm ilu. Meta noqgħod ħares lejn dawn l-episodji, waħda mill-iktar affarijiet komuni li kont inħoss kienet li kien hemm x'kien hemm kellu affinity miegħi, fis-sens li kien jaqbes għalija. Kont nara, meta noqgħod noddhom kollha l-affarijiet għalfejn jbeżżar ħija, għalfejn. U anke kellna storja ħelwa jiena Louise meta bdejt ninnamra mbagħad ħafna wara ta' żmien kont għadni ngħix il-belt. Kellna storja ħelwa jiena Louise ranna xi ħaġa bużurlott tad-dar stess li meta Louise għajt imammek ma ħaditix favorik jekk hemm ruħ, jekk hemm entità d-dar għax għamlitlek hekk. U jiena ninterpretata mhux li għamlita, lilek, għax ħasset li ħanitlaq mid-dar. Għax kien konna qed ninnamraw, qed nippreparaw li ħaniżżewġu ħanitlaq, kieku kelli ħares lejha hekk. Bekk jinħobb iktar bistejjer, George, meta tirrakkontom dan il-mod jinstemaw isbaħ, jinstemaw jien naf kif anke bħalissa taqbad niqsu jitla ġismi xew mhux vera. Mhux għax veru jkun ġara hekk. Ma nkunx kapaċi nispjega, jista' jkunu kombinazzjonijiet, dejjem hemm jien naf dejjem ikun hemm spjegazzjoni, ma nafx sal-lum ma nafx x'inhi. Tajjeb hekk. Il-ħin għaddej. Imma xtaqt li qabel nagħlqu. Nixtieq ngħid il-direttur tagħna lin-nies qegħdin jitolbuna biex intawluh il-programm. Imma dana l-oriġinarjament huwa programm għal Facebook u xekk, George, għas-social media. Imma per eżempju Mark segwina, segwa il-programm meta kien hawn John Bandi. Ma jsegwinix. Isma' qabel nagħlqu xtaqt għal-ismar. Ma dak ifisser li nies iridu programm itwal issa nivvintaw xi ħaġa oħra. Raseku. Tivvinta xejn. Mejsa ħej. U jillu wetta, ejsa. Mela. Isma' Mark, semmejt il-band. Konġo band. Imma kont tikteb il-mużika, per eżempju lil-Louise ktibtilha xi kanzunetti għall-anja tal-poplu. Minn dejjem indoq, minn dejjem bil-keyboard, minn dejjem toħlom bħalma tikteb poeżiji. U kont kanta wkoll. U għamil xi żmien jien naf ma kellix nagħmel, ma kienx kantanti biżżejjed, ma ta' kanta naqra jien ukoll. Kien żmien ħelu, kelli rock band u kont kantanta Wintermoods jienu. Ġifieri meta ingħaqdu Wintermoods l-ewwel kantant tagħhom kien Ivan. Ma mbagħad għamel żmien tal l-Awstralja dawn u jiena ħassat minn band li kelli kien niftakarhom ġew id-dar. Jaraw jekk kienx imħajjar inkanta ma' Wintermoods, għamilt sentejn u nofs sbieħ ħafna magħhom ma' Wintermoods. Imma
kien periodu, kienet għalija jinnaf oġġett li għat għamiltu daqseg. Never again. Għat nerġaw naraw il-Mark fuq il-park? Il-park recently ġifiri, mux s-sena l-oħra, ta' qabel, wara xi 22 sena, offrew li parti li għad nisallum ħapi li għamilt. Ma meta ċemplu li biex namlu Kastillo, meta ċemplu li biex namela, għed tispiegali l-istoria fuq il-telefon, un bat għalt li għax il-play sassi l-spazju kreativ, ma għasindu najt li għattajt li fuq play, tele got the wrong guy. Minn ċempil, tele play li ma namel play. Imma tant isa nkisret jħasra fuq il-telefon. U ħassejt għal nkisret, tele ismani, tele ibbatu li l-skript ħana għaraħ, għalli u batitu li rajt l-ideja, għax ma batux l-skript sħiħ. Kastillo, għad grazzja, ma għad di. Ir-realizzajt challenge ħatkun biex u dik il-biza li t-istudja l-lajn, s-tamilom, għax television, u għazbanna ġenibda, ma il-teatru dik xaħda differenti. Dik il-biza, ċempil tela dak il-ħina tela biex namlu audition, tala, ġifet mux għed toffri l-parti ħuda, biex namlu audition, ċempil tela nishtiq niprovadi. U minnija l-spazju kreativ, tant kont happy u kont laki u kol għax insertaw dil-play, ġabu fondi biex jamlu movie, l-istess play, forma differenti, imma forma ta' film. Il-film li għetna dikom li għandu hopefully joħloġ iktar tard din is-sena Kastillo, ma Take Two. Ġifiri, never say never, jien għamil 22 sena ni, għasmit teatru f'daqqa u għad għamil play bħal dik li kienet jibsam menz. U xed najt li nixtieq nerġa' nagħmel teatru, ma jekk bidem joffri lek u toġbok l-idea tqanlek, jien naf il-ħajja qasira, tagħmel l-affarijiet li jeċitawk tieħu biċċi tagħmilhom. Why not? Never say never. Tajjeb. Asna fuq kif għadda l-ħin, imma għadda. Mela l-kompetizzjoni. Kollha miltom id-domandi. Iva, l-kompetizzjoni Mark twilet fl-10 ta' Deċembru Veru? tal-1967. All right. Mhux hekk. Għax kompetizzjoni ili. Għax issa nisibatonna meta twilit. U sa biddila ta' Jekk qed tgħidilhom. Imma inti Itijom il-risposta, itijom bli marfa. Qed tgħidilhom. biex tipparteċipaw. Għaddi supposta bnija fil-bidu. Meta twilet da. Supposta fil-bidu għak saqsajnik, meta twilit. Fl-10 ta' Deċembru. U bdi domanda, jiġifieri il-birthday, inti jien per eżempju il-jum il-birthday dejjaqni. Veru? Iva nkun irridu jgħaddi malajr. Ara. Anka min jgħid li happy birthday jien id-dejja. Le, ma għandix mid-daw. Ġurnata normali, ma nafx, inti tuħol lif. Normalment nieħu lif. U għax lu jistijaj tuħu gost iċċelebra kollox, jekk hemm il-ġurnata ta' dubbin tkun tgħid li huwa noħorġu, però ġieli mort ix-xogħol. Sewwa tagħmel. Tgħid Mark, grazzi ħafna. Grazzi ħafna, Mark, kena ħafna iktar xinajdu, pero ħin skada. U tinsiex dik il-kommedja tkompli tiżviluppa. Fair enough. Issa nsiba, nsibu norijilek, għax veru, di verità. Nirringrazzjaw lil George. Grazzi għal li mexxa l-programm. Veru. Tittajdilhom għalfejn ngħidlek Joe u mhux George, mhux għax jien intamat dak li kun jgħidlek, kif qed jgħidu Joe? Għax nafek Joseph. Le għax jismek propja Joseph inti. George ta' Donuts ġim il-laqwa drama li għazzaret fil-Mediterran. Dak iż-żmien iwa, nafx. Kienet popolari. Ekku. Ħafna. Bir-riżorsi li kellkom, U l-ewwel play li għamilt kien kienet Madam X u minn hemm kien ħareġ flaqqa mix-xokki. Ix-xokki, ekku. Għax kien jisimni Victor Xokke. Ix-xokki Qabel hekk konna nafu iktar mill-George Adonis dak iż-żmien. Jiena ma tantx. Madam X. Mela. Ma tantx kont ngħidlek ix-xokki jiena, amma. Il-ħadd ma nsejja bil-laqam mindu kont l-iskola. Il-ħadd ma nsejja bil-laqam, jekk inkun naf li huwa laqam ma ngħidlekx bih. Bismek irid ngħidlek. Imma llum il-laqam mhux qed toffendi. Le. Damet li mhix toffendi hu bidem happy bija, però dak xi ħaġa. Llum fil-ħura pereżempju jinġej mill-karkurek tgħidli ta' full Mark l-ewwel ħaġa. L-aħħar domanda llum differenti tiegħi. Da x'kien? Le, l-aħħar domanda ħanamilha, ħajkolli nagħmilha. X'inhi l-aħħar? Ara ġejja. Kemm int kontent bil-gvern preżenti mill-1 sa 10? Le, daħħanix politika. Kuntent ħafna affarijiet u disappuntat b'affarijiet oħra. Ma għandna mustantik number imma għalfej. Id-daħħanix Mill-1 sa 10. 1 sa 10. It-tajjeb ġifieri jiena fejt u l-ħażin tu. 8. Kontent bil-gvern 8. Sure. Tajjeb. L-affarijiet.
Mela tkun bidem tistaqsi l-istess. Skull waħda. Mhux bla sens. Bla sens, xiġifieri, bla sens. Kieku għandna ministru. Bla sens qed tistaqsi ċittadin Malti. Għandu kemm hu kuntent bil-gvern mill-1 L-affarijiet tajbin sax tedron si, meta missier jgħidli ta' irċevejt 300 ta' pensjonant, affarijiet tajbin, affarijiet ħsiena u mħsiena. Grazzi Mark, aħna ħammorru, grazzi li segwejtuna, sommu kuntat magħna per Grazzi, thank you very much. Fuq 9-8-1-2-7-6. Il-paċi ma'kom. Junu George nselmulkom. Bye. Dal-podcast ġim iġġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,